Sinjuri, grazzi li naqattu miegħi f'dan il-programm Kuxjenza. Llum il-programm huwa programm emozjonanti ħafna għalija ma' ħafna iktar għall-mistiedna li għandi llum fl-istudio. Illum se nfakru il-memorja ta' AJ Difesa li sfortunatament ħallina f'Novembru li għadda. Din hija l-ewwel darba illi qegħdin jitkellmu fuq it-televiżjoni l-ġenituri tiegħu Charlene u Aaron. Programmi biss. Jina Charlene ringrazzjak li aċċettajt, jina l-AJ sirt nafu grazzi għalikom u grazzi għal Puttinu għalek edinaw. Grazzi li laqajtuni ma dan il-ġuvni, jina impressjonajt ruħi bil-pozittività tiegħu, bil-ħlewwa tiegħu u jekk tiftakar kontat ta' tifel vera għaddej minn xi perjodu ta' martax tant kien tranquill. Però l-iktar ħaġa li nista' ngħid huwa li waqt li qed nagħmel nipprepara dan il-programm u ritratti, meta tara r-ritratti tirrealizza l-imħabba enormi illi hemm bejnietkom it-tlieta li għadha hemm. Ma jfissirx għax fiżikament ħallina m'għadux hemm, għadha hemm u ħatibqa'. Charlene, mhux faċli ġejtaw illum, naf li għaddejjin ovvjament minn żmien ibed ħafna. Ħanħalli f'idejk għax inti bistaf minn xiex inti għaddejja. L-ewwel ħaġa qas nixtieq il-ħadd jgħaddi minna għax in-nuqqas tiegħu inħossuh wisq kien tifel speċjali. Jibsaħu. Jibsa ħafna. Tipprova tkompli l-vorja anka dik il-kelma tweġġani għax ħajtek letteralment wafqetu mingħajru. Tipprova żomm ma turix imma jibsa wisq. Meta tagħlaq il-bib tad-dar, Charlene mhux illi Charlene qed narawha fl-istudio, illum Charlene għamlet kuraġġ u ġejt. Għall-onur ta' AJ naf. X'kieku ma ġejtx. Charlene il-bot minn hawn, Charlene meta tkun waħedha fil-għaxija, Charlene kif tqum filgħodu. Nkellmu xorta waħda ngħidlu bonġu. Xo qisni għadni xorta nistenni ġej. Għadni ma nistax nemmen, naħseb qatt ma jien ħanemmen fil-verità. Xorta nkellmu nidħol fil-kamra tas-sodda tiegħu. Nagħmel l-imħadda tiegħu miegħi. Jibsaħu. Jibsaw wisq. Imma tħossu naħseb. Nixtieq nagħmlhom bih. Le nħossu. Nipprova nżomm għax naf li hu kien jobot jarana ninkwetaw, kien jobot jarani nikbi. Allura ngħid issa żgur qed jarani qabel kont nistaħba x'imkien nikbi. Issa ngħid qed jarani minn kull imkien. Aaron, jiena nara l-kitbit li tikdbu intom it-tnej, ma nibdajt ġesu ma'kom għax ma nħossni preżuntuża nikkummenta xi kultant. Aaron, inti wkoll illum ġejt b'kuraġġ, naf li għaddej ukoll minn żmien qiebes fil-fatt ftit tal-ħin ilu kont qed nitkellem ma' Mr. Jake Vella Josie u wkoll ovvjament qed iħoss it-telfa tat-tifel tiegħu ma qalli daqskemm jifhimkom hu, ma jifhimkom ħadd u ġenituri oħra li għaddew mill-istess. Inti Aaron, l-emozzjonijiet tiegħek dak li għaddej minnu. Issa tiftaħ għajnejk f'nofs tal-lejl, tiftakar fih, fost il-ġurnata tiftakar fih. Norqod dak il-tira xi norqod fil-kamra tiegħu. Jisek anka noħlom bih. Jisek ma tkunx trid niżilha, imma hemmhekk qegħdin
bħal speċi nuqqas tiegħu nħossu fejn qabel kont inkun ix-xogħol inċempel u ngħidlu ġej għalik. Illum ma nistax naqraw. Tipprova nqum filgħodu kif taf il-mara bħal speċi kemm jista' jkun nitlaq il barra, immur nipprova naħdem. Imma jibsa. Ngħidu jibsa. U jien kont nqatta' ħafna ħin miegħu. Mur għalih picnics u barbecues bil-karozzi tar-remote, ġifieri qattajt ħafna ħin miegħu. Ma jiddispjaċinix għax imnalla. Imnalla għamilt li għamilt miegħu, ma timmissjaħu ma tgħaddix minuta li ma taħsibx fuqu. Pereżempju, anke tkun fi triq jiġi xi ħadd fuqek jgħidlek għax ma rridx infakrek fih nerġa' noħroġlok il-ferita bħal speċi mhux ħadd joħroġ li ferita għax il-ħin kollu naħseb fih. Ma kontx aljenat ma naħsibx fih, ma setax fetaħ li l-ferita. Timmissjaħu kien kollox għalina, ejġej kien kollox għalina. Tista' tgħid jiġifieri dar vojta ġejna kienu xalli waħedna jibsaw. Bħalissa ġifieri kemm jista' jkun noħorġu, mmorru naħdu kafè, ġilli nagħmlu lejl fil-karozza, naħarsu lejn il-baħar. Għax kif nidħlu d-dar tħossib nuqqas tiegħu. Lallu. Ġifieri ma tidħlux id-dar. Ġieli ma tidħlux id-dar għax ma jirnexxilekx torqotu. L-iktar li nsib biex nistrieħ jien l-iktar post fil-kamra tiegħu. Ngħid, ġifieri nintafa' fil-kamra tiegħu u hemm nistrieħ ftit. Ma m'għadux in-nas ta' qabel u ġifieri timmissja l-ħin kollu. Kif taf xallin għad nimmur ġoħanot tat-tojs u nxielu l-karozzi. U nitfaħħom fuq l-iskaffa. Jibsa li ma ssibx lajnuna minn kulħadd, jiġifieri familja, ħbieb, René, Anġeli ċemplulek jistaqsuk kif inti. U kulħadd għax sibna ħafna għajnuna. Wisq sibna ħafna u għadni nsib ġifieri. Kieku ma tkampax ma jirnexxilekx tagħmilha waħdek għax jibsa wisq. Da, minna ħatija jien nara ħaġa li jista' jiġrilek. Titlef l-ulitu. Jien fil-fatt hekk ngħidilha din il-mara, ngħidilha llum għalija ma baqax problemi. Ixini ma baqax problemi. Ngħidilha m'hemmx problemi. Xejn. Ġrat li kelli dik il-problema, fajna nittakiljaw jien u l-mara għamilna kemm stajna miegħu issa li għaddiet ma baqa' xejn problemi. Ftajd li ċkena ħaġa fuq problema jdew dik mhux problema. Ma baqax problemi. Xejn. Qed nara lil Anġel u Reni llum jiena nagħmel ħafna programmi magħhom qasi filħu jitkellmu. Anġel qed temozzjona ruħek. Dak ġifieri kif qalu huma dawn huma l-vera problemi jew fil-ħajja. Kemm insibu challenges fil-ħajja tagħna. X'in fil-verità ikollok lil uliedek ma jifilħux. U mbagħad iħalluk hu. L-ewwel ħaġa tmur kontra natura tal-bniedem. Inti suppost il-ġenituri imorru qabel l-ulied mhux bil-maqlub. U inti qed tgħix għal uliedek biex tarhom aħjar, biex tarhom jikbru. Allura jasal qsim dal-qalb ma naħsibx li hemm xi ħaġa kif qal Aaron, ma naħsibx li hemm xi ħaġa għar li tista' tiġrilek. Reni, jiena niftakar l-aħbarijiet jew inti jew Reni, meta jkun hemm xi ħadd bħal nafhom li nkun intervistajthom għax intom introduċejtuni magħhom, meta jiġi kien l-isptar għattu li inti għat li jaqqas jitilquh sekonda, jħin kollu miegħu. X'memorji għandek ta' dak iż-żmien u ta' AJ u ta' Aaron u Charlene ma' binhom?
Dimment li kien għadu ħaj il-memorji zbieħu, konna ġifiri nitqu fl-imkien huwa karattru ferriħi, ġifiri kieku ma kienx id-batija u l-marda, li ferħ, ma kienu tlieta li umma u fl-imkien. Ma mbagħad kif daw jgħidu hu, meta dil-ġimgħa kombinazzjoni li ma nemminx kombinazzjoni, intaqgħu fl-imkien mal-mamma u l-papa ta' Jake Vella ġifieri, u ġew il-ward, l-office tagħna. Għamilt nofsija 3/4 nqod nismagħhom jitkellmu biss. Dik diskussjoni b'saħħitha, ġifieri titgħallem minn għandhom. Mbagħad għarhom beda jirrakkonta darba. Tella sqallija u wafqitlu l-karozza. Jien jekk tixelli bozza nippanikja fil-bozza żejda pereżempju. X'għamlu, ġifieri tinduna li dawn huma l-problemi. Wafqitlu l-karozza għalla xi tinna nagħmlu. Ġo pajjiż barranu jisib soluzzjoni ma b'dik il-kalma għadu bil-qeda. Ġifieri daw li kieku aħna nkonna nisimmu wara x'inhu ma vera l-problemi u x'inhu ma vera challenges, 3/4 mid-gergiri jieqaf fid-dinju. Għax dawn huma li tqalu tisma' minn għadda minn din l-esperjenza, wara dik il-ħaġa l-affarijiet qatt ma jibqgħu l-istess. U l-ħajja tara differenti u kollox differenti. U intom ara kemm tgħaddu minn dawn il-perjodi taraw ġenituri bħal Aron u Charlene li tarawhom minn inti Angel u tkunu hemm f'dak il-triq tal-passjoni magħhom. Imma xorta tonorawhom b'mod sabiħ il-dawn it-tfal bħalma kien AJ. Jiena niftakar għaliex kull meta tasal maratona ta' Puttino niltaqa' ma tant stejjer u ngħid il-verità l-istorja ta' Charlene u Aron u AJ mill-ewwel ħassejt imħabba kbira niftakar konna f'dan l-istess studio u l-AJ semmejtlu lilek għax kont naf mingħajr ma kont ċerta li kif se nsemmi lilek se jinfaqa' jitħaq għax inti toqgħod taqbad miegħu. U daħaq. Għatlu Reni jaqbad miegħek għalli żgur li jaqbad Reni insomma u bda jiċċajta ġifieri inti proset għax jirnexxilek daw it-tfal anke Angel iġibuhom minkejja l-perjodu ta' diffikultà ta' sfida. Ma l-ferħ tagħhom huma jagħmlu lek ħafifa hu. Tarhom f'dik id-dbatija ma jridux jaraw il-parents jinkwetaw, jippruvaw jarmu l-ferħ. Allura lilek jgħalmuk hu kien enormi, ġifieri l-memorji tiegħu ma wisq sbieħu. U pereżempju jekk naqbad ma' Angel u d-diemi jibda jżommi għajet, tifhem ma jpejjibna kemm irid kien ġifieri. Diplomatiku. Kien iżommijak meta kontu tara. Kemm trid. Min kollu ġibu xikol. Karattri sbieħu memorji u bekk il-weġa li qed jgħidu inti tlift il-ferħ, tlift l-isbaħ ħaġa li tibbustjak li tqum għalija tgħix għalija. Fil-verità jiena nemmen li jibqu forever u l-barka tagħhom aħna nħossuha ma dik mhux ħadd ikkonsla u ma jgħidu aħna lilu rridu. Ekku. Ġifieri. Angel, kif tiddeskrivih l-AJ? Issa rridu nsemmu kif kien, irrid insir nafu iktar u għalhekk il-programm biex in-nies isiru jafu iktar minn kien AJ. X'tiftakar fih AJ? Ovvjament kont tafu sew. AJ kien it-tifel ideali. Ġifieri, fil-verità kien tħares leħ f'dik it-tbatija wiċċu dejjem sabiħ jitħaq. Ħalli ovvjament kien jibża mid-tbatija u kien meta kien ikun moġuħ kien jibża. Imma diment li kellu l-om u l-missier u hemmhekk jisgurawh li jkun okej u kien jikkalma mbagħad. Ma f'dik it-tbatija kollha u jiena nemmen li t-tfal ikunu jafu minn xiex ħajgħaddu, ġifieri ma jurux, ma jitkellmux biex kif qalet Charlie ma jinkwetaħħomx, imma kien jaf, żgur kien jaf minn xiex ħajgħaddi. U xorta jibqa' b'dik id-dinjità, b'dik id-bissima, jitħaq, jiċċajta u jara l-pożittività, naħseb dik kienet xi ħaġa li lilna tgħallimna ħafna. Kieku qatt smajnieh jeqret waħda. Imma kieku qatt u dejjem tgħidlu x'tgħidlu jitbissem titolbu jekk għandu bżonn xi ħaġa dejjem jgħidlek le għandi kollox. Xejn, xi trid iżjed mit-tfal, ġifieri kien no wonder ġifieri li huma jħossu ħafna u għax kien wisq pożittiv u ħelu dat tifel.
Ekk, ikollok ftit taqbdu toqgħod busu. Charlene, x'inhu ma l-memorji sbieħ ta' AJ biex in-nies jistru jafuha aħjar. Forsi l-affarijiet li aħna ma nafux, imma inti omtom ovvjament tafuhom għax għextu miegħu. AJ kien jinkwieta u ma jurix pożittiv ħafna, ħafna, ħafna. U kien miflok intuħ il-kuraġġ aħna u jagħtililna u le ma sa kif jaddili kien baqa' pożittiv xorta waħda. Nemmen kif qed tgħid Anġel u kien jaf imma biex żgur ma jara ninkwetaw. Kien ħobb jgħin anke l-iskola, ġifieri ħobb idaħħaq. Kien ċajtiet, sa? Jinkini. Biex kien jinkik, per eżempju. Kemm kien jaqbad miegħi. Kalmut tal-kelma ngħidlu eġej, idħol inħasel. Issa nidħol, ma issa nidħol. Eġej, idħol inħasel. Immur u sibu diġà lest inħasel. Ġifieri kien. Kellu karattru speċjali. Wis, da rajt it-tfal kollha sbieħ. Ġifieri imma daħqa tiegħu nimmissiha wis. Il-funeral kien impressive, sħabu, il-mod kif kow hemmhekk. Kien hemm min laqas waqaf jibki qatt ma rajt tajjel, sa kollha kienu jħobbu, ġifieri kien jidher li ħalla affett kbir da. Xu ħassa bih tagħhom it-tnejn. U bħala familja naħseb. Bħala familja hija. Maħbubin ħafna bħala familja. U ġifieri uħa minnhom. Eżatt. La inti għandek tfajjel bħal dak li dejjem bitbis dik it-tranquillità, sinjal li trasmettew ilu ġenituri. Ħalla affett, kull fejn immorru, kienu jgħidulna nafuhom dik il-familja. Kull fejn immorru kienu bħala familja kif qed tgħid Anġela. Anke l kif jaqbdu ma' xurxin, għaxi għalet għax jinkija. Fil-verità kien jaqos jaqbad in-nar il-papà. Propja u kien. Il-perċimes. Insomma, kif tagħmel int, ta' ġifieri naħseb kellu għallim mhux ħażin tajjeb. Għax daw l-isbaħ ħaġa meta tqabbadhom ma' xulxin. U jitħaq ġo nofshom. Imma la jaron kien jiġbed ġifieri biex nibbiexi ħafna, kien ċajti, għalli ma qal xreni u għalli kien iżomm miegħu. Ma fil-verità xejn kien joħroġ xreni jgħidli fil-verità nżomm miegħek. Imma minħabba li kell, għax jibża li ma jtieħx li kell. Ara x'inhu Helen. Xeħlew. U inti Jaron x'inhu ma l-affarijiet għat li ħafna affarijiet sbieħ diġà fuqu. AJ kien ħabib. Barra li t-tifel tiegħi ħabib, li nfittxu ħabib iċempillu xi kultant u nfittxu l-ħin kollu kont, u jfittxni l-ħin kollu. Ġifieri billej ġieli ħriġna bil-karozza jien u nduru noħdu dawra għax kellu l-karozza favorita tiegħu. Nduru dawra billej, immorru nieklu billej, nerġgħu mmorru garax, ndaħlu l-karozza, nimsħuha, nitfgħuha f'posta. AJ kien ħabib u ġifirina ħbib ikliet u hekk rari mort għax il-mar kont ngħidel 4 sigħat naqtaħħom miegħu. Mhux waħdi ma' sħabi. Kont infittxu ħafna u f'kollox, ġifieri ġieli pereżempju konna mmorru ġo post partikolari fejn tara ħaxix biss, insajru bil-karozzi tar-remote. Hekk, ġieli għamil nofs ta' nar jienu u waħedna. Hekk. AJ kien ħabibu. Waħda mill-problemi li kanna għax ma kienx jgħidilna li miġuh biex ma jinkwetanix. Mbagħad jilħaq jikkum l-ġieħ, u mbagħad biex inniżlu għax ma jridx jarana ninkwetaw. Bħalma qalet Charlene, AJ għalija u Charlene ma kienx jaf li ħajħallina. Għalija u Charlene, hekk baqajna ngħidu sal-aħħar li AJ ma jafx li ħajħallina. Imma mbagħad sirna nafu li tkellem ma' ħabib tiegħu kien jaf li ħajħallina.
biex ma jinkwetanix. U disirtu tafuha wara? Wara. Għalhekk nemmen li kien speċjali AJ. Biex sempliċement ma jinkwetanix ir-rexta li ma jafx. Ir-rexta li ma jafx. Tifel ta' 13 sena hu. Tajt. Ir-rexta biex jurik li ma jafx minn għalik bħal speċi. U intom domtu ħafna ovvjament miegħu l-isptar kif għal Reni ma tlaqtux sekonda waħda. Nemmen li kien avolja perjodu kiefer, perjodu speċjali ħafna li intom qattajtu dak il-ħin kollu. Kien hemm xi momenti fejn kellimkom dak iż-żmien għalilkom xi ħaġa. L-aħħar 3 ijiem it-tobba għalunna sa jaf li ħajjistrieħ. Ħajjistrieħ. U bdew jgħidulu bħal speċi l-aħħar jumej. Strieħ AJ. Fil-waqt li kien minn għalina li mitluf minn sensi u ma jitċaqlax dat tifel ġifiri li nkollu bajneħ maluqa. Darba minnhom jienu xallin f'nofs tal-lejja għadnilu ħatmur ħdejn nannu George u Anti Teris. Mur ħat istriħu din ta' għamal bambin. Tella subajħek u blinna jek subajħ. Warriċ jitlaqla. U fej is-sitwazzjoni li kien normalment jieħdu satej 3 u jistrieħu u għamel 12 sija. Ġifieri in-nurses da ġifieri konna f'nofs tal-lejla xu fil-kwarta mit in-nurses mdawrin miegħu u jikbu. U fil-fatt jien l-għada tilhom veru kontu close miegħu imma daw ma jistawx pazjent jikbu fuqhom si kenax kull kedda jieħdu f'kull pazjent. Imma tantu huma dedikati. Qed ngħidlek fil-kamra miegħu u jikbu. Imma ma rridx baqa' jiġġieled sal-aħħar 12 sigħa ġifieri. Jiena nemmen li AJ fejqija qed jarakom, qed jara dal-programm, nemmen ħafna li qed magħna wkoll. U grazzi li llum, grazzi għalikom, x'kieku ma stajx nagħmilha, onorajna min kien AJ. U ħanibqgħu nonoraw il-AJ, se nibqgħu nsemmuh il-AJ għaliex kien tifel kif għattu intom Anġelu u Reni wkoll tifel speċjali, tifel eżemplari ħafna li għallimna ħafna u se jkompli għallimna. Grazzi Anġel, naf li kienet diffiċli wkoll għalikom li tiġu għal dal-programm. Grazzi Charlene ħafna li ġejt. Grazzi Aaron li qsam daw l-esperjenzi kollha tant ibsin. Grazzi Reni. Grazzi immens illi llum onorajna lill-AJ. AJ Difesa u nwedkom issa nibqa' nsemmih b'qalbi kollha għal dan tifel speċjali. Grazzi. Grazzi li jintom rajtu dan il-programm, grazzi lil Marco Spiteri, id-direttur, grazzi lil crew li għandi fl-studio, Reul Stephen u dawk li qegħdin fil-kamra tal-kontroll. Segwu Kuxjenza fuq Facebook u anki Instagram. Grazzi li segwejtuna. Jina nkun magħkom il-ġimgħa.